Insellmilkom u nistedinkom għal 17 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jien ma nafx jekk qatt rajtu fuq is-CNN meta jdoqqu il-qampina fin-New York Stock Exchange filli kulħadd fiskietu filli f'daqqa waħda mad-daqq tal-qampina jibda il-kaos tat-trading. Fil-Vanġelu tal-ħames ħadd tar-Randan iddoqq qampina kbira għal Ġesu illi jifhem li kienet ser tibda il-passjoni u l-mewt tiegħu li kellha twassal għal qawmien. X'kienet din il-qampina? Il-Griegi illi jmorru għand l-Apostlu Filippu u jgħidulu Sinjur, aħna nixtiequ naraw lil Ġesu. Din ix-xewqa tal-Griegi tal-Pagani illi jaraw jemmnu f'Ġesu twassal lil mulej jifhem illi kellha tibda il-ġrajja mdemma tal-passjoni tiegħu. Mhux tabxejn illi Ġesu jgħid waslet is-sija li fiha bin il-bniedem għandu jkun igglorifikat. Glorja li kellha tgħaddi mill-mewt tas-salib. Ġesu jqabbel l-għotja ta' ħajtu daqs li kieku dik il-ħabba tal-qamħ illi taqa' fl-art u tmut biex imbagħad tagħmel ħafna frott. Hija l-ġrajja tal-passjoni tiegħu li mbagħad fl-għeluq tal-Vanġelu tal-ħames ħadd tar-Randan Ġesu jispjega meta jgħid u meta nintrefa' il fuq mill-art il-misteru tas-salib jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Passjoni, mewt, Ġesu jifhem li hija ġrajja ta' għotja sħiħa. Għotja sħiħa illi ma kienitx faċli lanqas għal Ġesu. U għalhekk propju fil-Vanġelu tal-ħadd qisu bħal donnu l-Evanġelista San Ġwan jirrakkonta mod ieħor it-taqbida tal-Ġetsemani ta' Ġesu. Meta jġib lil Ġesu jgħid il-kliem issa qiegħed inħossni imħawwad. U x'naqbad ngħid? Missier salvani minn din is-sija imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija. Missier agħti glorja lill-ismek. Tiddi tiġà minn issa l-ubbidjenza sħiħa perfetta ta' Ġesu illi kellha timmanifesta ruħha fis-sagrifiċċju imdemmi tas-salib għal-fidwa tagħna. Mhux tabxejn il-missier iqawwi lil Ġesu b'leħnu stess. Jiena diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. Il-Vanġelu tal-ħames ħadd tar-Randan jibda jħejjilna qalbna biex nifhmu aktar il-misteru tal-imħabba, il-misteru anzi tal-għotja sħiħa ta' mħabba ta' Ġesu fuq is-salib. U diġà f'qalbna jitlu sentimenti ta' adorazzjoni għaliex mulej int bis-salib u l-qawmien tiegħek f'dejtna. Molli l-fuq inti tiġbidna lejk. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.